Lejt il-kbir għal koppja Maltija li tinsab f'Mumbai fl-Indja fisser il-bidu ta' tama ġdida kif iż-żewġ Maltin jinsabu fil-proċess li adottaw tifel jew tifla. One News tkellem ma' Caroline Busuttil li ilha għal dawn aħħar snin mal-Aġenzija Tama tejn familji Maltin u Għawċin jodottaw tfal mill-Indja. Qalet li l-ferħ fuq wiċċ il-koppji li jinżlu lura Malta b'familja ikbar huwa ta' soddisfazzjon kbir. Jiena nara fihom daw il-familji li jiġu ferħ kbir u għax kull tifel u tifla li jiġu adottati iġibu huma don immens. Il-mara spjegat kif il-ħidma tagħha ma' din l-aġenzija bdiet meta telet l-Indja biex taħdem ma' kumpanija u huwa talaba l-għajnuna fil-proċess biex jadotta tifla. 5 snin wara Caroline għadha tgħin familji oħra jagħmlu dan il-pass speċjali f'ħajjithom. Hija spjegat kif l-aħħar sena kienet waħda diffiċli ħafna minħabba l-pandemija. Għamilna xhur kien hemm tfal lesti biex imorru mal-familja tagħhom maqbudin hawnhekk, kien hawn familja maqbuda hawnhekk li kien hemm ħafna xogħol anke biex irnexxielhom joħorġu. Momenti qabel bdiet il-funzjoni ta' Sibt il-Għid tkellimna mal-Kummissarju Oli Malti għall-Indja Rubin Gawci li jinsab f'Mumbai għaċ-ċelebrazzjoni tal-Festa tal-Għid. U qal li l-belt tinsab f'lockdown u l-funzjoni tal-Għid hija limitata biss għal ftit li għandhom invit. Għaw il-ħwienet kollha magħluqin, pereżempju, ir-ristoranti kollha magħluqin, għaw curfew ukoll li jibda fit-8 ta' filgħaxija. Ġifieri ħanoħorġu kemm imorru għall-funzjoni u nerġgħu lura hopefully ma jilħaqx isiru 8. Fl-Indja madwar 1.5% biss tal-popolazzjoni huma Kattoliċi, madankollu id-devozzjoni hija b'saħħitha. Anna Marija Attart li ilha 35 sena fl-Indja u qed taħdem għall-għaqda bejn ir-reliġjonijiet. Spjegat kif din il-festa tal-Għid fejn l-attendenza fil-katedral għal funzjoni hija limitata ħafna qed ikompli jinħass sew l-għaġġ li d-devoti għandhom biex jitħallew lura fil-knejjes wara l-pandemija. Fejn fl-Ewropa jgħidu li wara l-lockdown se jkun hemm inqas nies min imur il-Knisja, hawn ġol-Indja malli jiftaħ il-lockdown se jkun hemm il-folla kbira. Fil-Christmas ippruvaw jiftħu xi knejjes u kellhom jalqu mill-ewwel għax tant kien hemm rassa ta' nies li ma setgħux idaħluhom ġol-Knisja. Hija spjegat kif il-festa tal-Għid il-kbir fl-Indja hija nieqsa mix-xinxilli kummerċjali li jġibu magħhom il-bajt u l-figolli. Minflok ir-rebħa ta' Ġesu fuq il-mewt igawduha bl-aktar mod sempliċi u devot.